Il-wart aħmar jibqa' fost l-aktar popolari ma' dawk li jixtru l-fjuri għal maħbubin tagħhom f'jum San Valentinu. Jgħidan id-disinjatur tal-fjuri Alistair Fenech u għalinna wkoll li minkejja dan hemm nies li jfittxu fjuri oħrajn u ma jfittxux il-wart aħmar iżda fjuri u kuluri alternattivi. Il-wart l-aħmar ovvjament għandu sinifikat tal-imħabba, passjoni, allura huwa veru tal-okkażjoni biex ngħidu hekk ta' din il-festa partikolari. Però mbagħad hemm l-abjad fejn anke ħafna nies huwa sinonimu aktar mal-mewt jew meta xi ħadd jiġi nieqes, però mbagħad għandu l-purity fih, ġifieri għandu dik il-sabiħ tiegħu għaliex abjad huwa abjad ovvjament. Mbagħad hemm kuluri oħrajn li għandhom anka meanings differenti. Alistair Fenech spjega s-sinifikat differenti li jġorru magħhom fjuri bilwin differenti. Hemm kuluri differenti u anka shadings differenti, ġifieri għandek pereżempju l-kulur roża huwa sinonimu mal-kuntentizza. Hemm l-isfar pereżempju sinonimu jekk trid tilqa' xi ħadd lura, pereżempju xi ħadd ħasal lura wara ħafna żmien bħala welcome. Meta mistoqsi dwar fjuri bilwien mhux naturali illi ikunu misbuħajn, huwa qal li minkejja li jifhem il-gosti personali ta' kulħadd huwa għandu r-riservi tiegħu dwarhom, hekk kif dawn ikunu manipulati mill-bniedem bil-kulur. Huwa qal li dan jaffettwa u jnaqqas ukoll il-kwalità tal-fjura. Jistqal li personalment jippreferi kuluri naturali. Għaw fjuri koloriti, għaw fjuri li huma manipolati bil-kulur, ġifieri għandek rainbow roses, għandek il-roses il-blu. Jiena nsertajt ftit ċettiku. Apparti l-wart, għaw min ifittex rigali romantiċi li jitgawdew għal perjodi itwal bħal pjanti, xemat, diffusers, soft toys, ħelu jew xampanja. Fenech iqis li rigali bħal dawn jikkumplimentaw tajjeb il-fjuri li wieħed jagħti lil maħbub jew maħbuba.